faċi maħkum laħwa nirqaw mal din il-riflessjoni ċkejkna f'dan il-13 l-ħat ta' matul is-sena. Propju qegħdin nagħmlu din it-trasmissjoni, din ir-riflessjoni minn fuq il-post fejn beda kollox għal Ġesu. Qegħdin nagħmlu din ir-riflessjoni miex Mara Ġordan fejn Ġesu tamet minn San Ġwan il-Battista. Wek Ġesu beda il-missjoni tiegħu li jifdina mid-dnub tagħna. Propju San Ġwan il-Battista hawnhekk kien jagħmel mamudija ta' penitenza. U ġi Ġesu darba fost l-oħrajn u xtaq li jkun ansiriet li jkun m'għammet huwa wkoll. U Ġesu niżel fl-ilma bħalma minna aħna hawnhekk tal-grupp il-patriet kollha nżilna fl-ilma u xxarrabna wkoll bl-ilma tal-mamudija u ftakarna fil-mamudija tagħna. Propju hawnhekk niftakru f'dak ir-raġel, raġel b'saħħtu, raġel b'saħħtu mhux għax kellu l-masil sima raġel b'saħħtu għax kellu spirtu qawwi. U n-nies kienet tiġi għandu, il-għala kienet tiġi għandu, il-għala kienet tiġi minn Ġerusalem, il-għala kienet tħalli djar tagħha n-nies. U tiġi f'dan il-post li mill-esperjenza tagħna kollox huwa nixef, aridu, propju deżert, veru deżert. Hawnhekk hawn ftit daqsxejn ta' hekk ta' nifs għax hawn ftit l-ilma u hawn is-siġar u hawn il-palm. Imma n-nies kienet tiġi hawn għax kien tassew raġel bi spirtu qawwi, raġel f'kelma waħda ta' Alla. Kien bniedem ta' Alla l-għala, għax kien bniedem li il-kelma tiegħu kienet titlaħħam fil-ħajja tiegħu. Għalhekk kienet tiġi in-nies għax ma kienx jiparla biss, imma kien ukoll jgħix dak li jgħid. U propju llum il-Vanġelu u l-qari kollu li sejrin nisimgħu f'dan il-ħadd li ġejja kalla jrid ta' 13 il-ħadd ta' matul is-sena propju jitkellem fuq dan. Fuq dawk li jagħmlu ħniena u karità man-nies ta' Alla, jiġifieri ma' nies li huma msejħin minn Alla biex ikunu jistgħu ixandru l-kelma ta' Alla bħalma saċerdoti, patrijiet, sorijiet, laiċi, konsagrati, dawk kollha li għandhom dan il-Ministeru tal-Predikazzjoni. Dan huwa il-ħlas ta' dawk li jagħmlu l-ġejt lil dawn in-nies. Bħalma għamel Eliżew li dik il-mara li laqgħetu mhux tal-li laqgħetu mhux tal-li kienet titimgħu meta kien jgħaddi għandha, imma din il-mara wkoll binitlu kamra fuq id-dar tagħha fuq il-bejt ħalli jkun jista' jisriħ ukoll allura. Dak il-Eliżew xtaq li jagħtiha rigali ħallasa u ta' rigal billi weda li f'sena kellha tħaddan tarbija. U hekk ukoll illum il-mulej wedna, speċjalment fl-aħħar verset li ma jibqax mingħajr ħlas dik il-persuna, ma tibqax mingħajr ħlas dik il-persuna li tagħmel il-ġid u l-karità ma dawn il-Ministri tagħha. Għalhekk nixtieq nawguralkom, nixtieq insemmilkom minn dan il-lokal ta' sew sabiħ li qed jiġib li ħafna memorji li jimlini hekk bil-ferħ u b'determinazzjoni li ngħix hekk il-ħajja nisranija il-vokazzjoni tiegħi bil-qalb kollha. Tislijiet mill-Ġordan ġewwa Iżrael. Saħħa u ġid fil-waqt li nsellem is-semmija kollha ta' Radju Marija, nsellem lill-familjari kollha tiegħi, lill-ħbieb, raba u benefatturi kollha tiegħi. Awguri, paċi u ġid. Saħħa. Thank you.